Sentejn ilu fid-diskors tal-budget tlabt li tintrefa' r-responsabbilta' politika. Għaddew sentejn u ħadd mill-Gvern għadu ma refa' din ir-responsabbilta. Qal il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia f'artiklu fil-ġurnal Times of Malta fejn qal li dan l-assassinju għandu implikazzjonijiet ferm akbar minn dak li jidhru mal-ewwel daqqatajn. Sentejn wara dan id-delitt il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali għadhom hemm. L-imħuħ wara l-assassinju għadhom jiġru barra. U l-Pulizija baqgħet ma solviġ dak li hu bla dubju wieħed mill-ara assassinji ta' mibeda li qatt seħħ f'pajjiżna. L-istituzzjonijiet f'pajjiżna baqgħu ma rnexxilhom x'jaqbdu l-persuna wara dan l-att barbaru. Dan hekk kif dawn il-jiem il-Parlament se jkun qed jiddiskuti l-estimi finanzjarji f'sitwazzjoni surreali. U jibqgħu jippretendu li nibqgħu għaddejjin daqs li kieku kien business as usual meta s-sitwazzjoni hi kollox minn barra normali. 11 xahar ilu l-Kummissarju tal-Pulizija kien qal li l-investigazzjoni kienet waslet fi stadju delikat u li s-suspettati, aktar minn 2 Maltin, ġew identifikati. Kontrast qawwi ma' dak li seħħ fi Slovakkja fejn jumejn wara l-assassinju ta' Jan Kuciak irriżenja l-Ministru tal-Kultura, bil-Ministru tal-Intern u saħansitra l-Prim Ministru Slovak jirriżenjaw jiem biss wara. Dan hu l-mod kif tinġar ir-responsabbiltà politika f'pajjiż demokratiku qal Adrian Delia. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista jistaqsi wkoll x'hemm wara l-ispins politiċi li l-Gvern qed jeċċella fihom.